Il-Ministru Clayton Bartolo taħt pressjoni dejjem akbar hekk kif is-sitwazzjoni fil-qasam tat-turiżmu li tiegħu hu responsabbli hu qed jiffaċċja kriżi wara oħra. Wara li nhar it-tlieta qalilna li l-approach li ttieħdet fejn jidħol il-ftuħ tal-ajruport kienet waħda tajba. Jiena naħseb li l-approach li ħadna kienet waħda tajba. 24 siegħa wara l-istess Bartolo biddel il-pożizzjoni u issa qed jitfa' t-tort fuq ministeru ieħor. Mistoqsi minn Net News dwar il-fatt li ammont sostanzjali ta' każi pożittivi li għandna f'pajjiżna huma ta' studenti barranin, Clayton Bartolo tefaħħa fuq il-Ministeru tas-Saħħa u saħaq li dawn l-istudenti issa qed ikunu vittmi ta' diskriminazzjoni. Jiddispjaċini nara sezzjoni ta' nies qegħdin jiġu diskriminati. Għaliex aħna maħniex nies li lemnu fid-diskriminazzjoni. Wara li kienu stess li inċentiva lil dawn l-istudenti mhux imlaqma u li issa jammontaw għal kwart tal-każi attivi f'pajjiżna, Bartolo prova jeżonera ruħu minn kull ħtija u kompla jsostni li dan l-aġir huwa wieħed tal-mistħija. Il-fatt li għandna min qed jiddiskrimina b'dan il-mod u jiena niddeplora kull tip ta' diskriminazzjoni ġejja minn fejn ġejja u ssir fuq min issir. Il-fatt li għandna min qed jiddiskrimina b'dan il-mod għalija huwa tal-mistħija. Il-Ministru kompla jipprova jfarfara minn fuqu qal li dawn l-istudenti li ġew f'pajjiżna sabiex jitalmu l-Ingliż daħlu f'pajjiżna skont ir-regolamenti li għamel il-Gvern stess, Gvern li hu jagħmel parti minnu. Studenti li qed tagħmel referenza għalihom inti daħlu f'pajjiżna u ġew hawnhekk skont ir-regolamenti stabbiliti kemm mill-Gvern u anke maqbulin fuq livell Ewropew. Ma tista' qatt tiddiskrimina kontra persuna jew inkella kontra grupp ta' nies għaliex dawn ikunu studenti jew inkella għaliex dawn ġejjin f'pajjiżna illi jitalmu l-Ingliż. Mistoqsi jekk il-miżura li biex wieħed jidħol f'pajjiżna jrid bil-fors ikun imlaqqam setax tiġi introdotta qabel, Clayton Bartolo wieġeb hekk. Kienet miżura li ma setgħetx li tittieħed qabel. Bir-raġuni li ta' tkun l-ewwel ridna nagħmlu dawk il-miżuri illi għamilna qabel, jiġifieri li persuna jiġu Malta jew ikun vaċċinat jew inkella b'negative PCR test, la darba aħna rajna li dik il-miżura ma ħadmitx u mbagħad stajna mmorru wara għal miżura tal-persuni li huma vvaċċinati biss. It-tweġibiet ta' Clayton Bartolo huma xhieda ċara ta' kif il-Gvern qed imexxi politika ta' trial and error u dan sena wara li fallew bl-ikraħ il-mechanisms li kienet ftaħret bihom il-predeċessur ta' Bartolo, Giulia Farrugia, li ftit wara tneħħilha d-Dekasteru tat-Turiżmu.